kull tarbija ħat esperjenzaħ xi darba jew oħra, in-nepi għandha tinbidel ta' spiss. Jiġifieri anke jekk ikollhom pipi biss ma kitterra m'għadix rikomandata li tintuża fin-nepi area. Nilqakom għal episodju ieħor mill-Kelmiet ma' Bambinelli. Illum kif qed taraw ħankun qed inkellimkom jiena mill-lenti tiegħi tal-ispiżjara u llum se nitkellmu fuq suġġett illi ħafna trabi jesperjenzawh b'mod speċjali bejn dawk it-trabi li minn meta jitwildu sa sentej jew sentej u nofs li bażikament huwa l-età fejn daw it-trabi jkunu qed jagħmlu użu minn nepis qabel jiġu potty trained, illum ħanitkellmu fuq in-nepirex. Il-nepirex hija ħmura li taffettwa il-parti ġenitali ta' tfal kif ukoll il-patata. Bażikament ħalkun hemm ħmura fejn eżatt ħadd intlibes in-nepi. In-nepirex huwa komuni ħafna. Tista' tgħid li kważi kull tarbija ħadd esperjenzah xi darba jew oħra. U r-raġuni hija li il-kawża prinċipali ta' dan ir-nepirex hija l-ammonja li tinsab kemm fil-pipi u kemm fil-kokò tat-tarbija. Meta jkun hemm ħin twil li din l-ammonja tiġi f'kuntatt mal-ġilda, din ħad ikkawża irritazzjoni fil-ġilda li ovvjament ħad tkun tidher bħala ħmura, forsi il-ġilda ftit minfuħa, sfortunatament ġieli anke jkun hemm qsim fil-ġilda bi ftit demm u ġieli jkun hemm komplikazzjonijiet oħra fuq dan in-nepirex komuni. Bħal ngħidu aħna pereżempju ġieli jkun hemm fungal infection, ħabba li jkun hemm il-parti ta' tfal tkun imxarba u ovvjament ikun magħluq nuqqas ta' arja allura hemmhekk tagħti riskju li jkun hemm fungal infection fuq in-nepirex u din inkunu nistgħu narawha meta jkun hemm pono tirqaq, ħomor jew inkella jew dwawar ħomor li inti tkun tista' tara fejn hu t-tarf tad-dawra li tkun iktar ħamra mill-kumplament tal-ħmura tan-nepirex. Jew inkella ġieli jkollhom ishom dbabar bojot fil-ġilda li wkoll jindika li jkun fungus. Ħafna inqas komuni pjuttost it's very uncommon, ġieli jkun hemm ishom imsiemer, jiġifieri ikun hemm il-ponot ħomor bi ftit materja safra li dak ovvjament jindika li jkun hemm infezzjoni allura għandhom bżonn xi antibiotic cream. Ovvjament kemm meta jkun hemm każ ta' fungus sim u anke din qed nsemmilkom l-infezzjoni mhix daqshekk komuni, dejjem għandna nirreferu għand il-pedjatra. Il-bqija, in-nepirex, hija xi ħaġa li għall-bidu nistgħu nittrattaw id-darja xi ħaġa sempliċi kif qedtilkom hija xi ħaġa komuni. M'hemmx daqshekk raġunijiet għalfejn tiġri ħlief li ovvjament l-ammonja ta' ġol pipi u l-koko kif qedtilkom li jkun qed tagħmel ħin ċertu ammont ta' ħin f'kuntatt dirett mal-ġilda, però forsi affarijiet oħra li jistgħu jżidu ċ-chances ta' nepirex huma li t-tarbija tkun tbagħti minn ekżema jew xi tip ta' allerġija fil-ġilda. Ovvjament hemmhekk meta jkollhom naqa' ġilda sensittiva ikollhom riskju ikbar li jbagħtu minn nepirex. F'teething kif kont semmejtilkom fil-podcast ta' teething, peress li l-konsistenza tal-ippurgar tkun iktar radba, ikun hemm iktar ċans li jkun hemm rash fit-tfal. Tajjeb, jiġifieri iktar importanti li nbidlu n-nepi iktar ta' spiss noqogħdu attenti jekk it-tfal ovvjament għamlu koko. Il-ċans li ieħor huwa wkoll li jista' iżid iċ-chances tan-nepirex huwa l-ikel. Jekk it-tfal forsi jkunu qed jieklu ikel aċiduż bħal ngħidu aħna il-larinġ, it-tadam jew il-frawli, l-ippurgar jew il-pipi jaf ikun naqra iktar aċiduż li wkoll jista' jżid iċ-ċans li jiżviluppaw il-nepirex it-tfal f'dak il-każ. Tajjeb. U kif ukoll nepi sikkata ħafna. Għaliex meta n-nepi tkun issikkata ħafna ħajkun hemm ħafna friction bejn il-ġilda u n-nepi li ovvjament isek qed tisloħ. Allura ħajjikkawża nepirex ukoll. Issa, meta jkun hemm il-nepirex, x'għandna nagħmlu? Mela, apparti li ħanużaw il-krim, li ħansemmilkom ukoll kif għandu jkun dan il-krim, ħanejdukom x'għandna nagħmlu wkoll bħala proċess meta niġu biex nbidlu n-nepi tat-tarbija. L-ewwel nett in-nepi għandha tinbidel ta' spiss. Jiġifieri anke jekk ikollhom pipi biss ma nistennewix li tiġi full, tajjeb, għax ovvjament iktar ma tkun imxarba n-nepi iktar ma tkun full, iktar ħajkun hemm pipi fuq li ovvjament qed jikkawża li l-air ta' fuq ikun imxarrab ukoll, li ħajkawża li l-ammonja ta' ġol pipi tagħmel dan il-kuntatt iktar mal-ġilda.
Allura, idealment, in-nepi ma nħalluwiex iktar minn 4 sigħat in-normali u meta jkun hemm neperex anka satej tlieta ħalli kemm jista' jkun ma nagħtux dak iċ-ċans illi n-nepi tixxarrab u ikun hemm dak il-kuntatt dirett. Tajjeb, ovvjament meta jkun hemm koko nbidlu kemm jista' jkun mill-ewwel. Issa, x'ħin niġu għan-nepi change, idealment ma jintużawx wipes. Għalkemm hawn ħafna wipes illi jew ma water-based, jew huma perfume free, alcohol free, soap free, xorta ikun fihom xi ftit kimiki. Jiġri kemm jista' jkun nużaw face cloth sekk, naqra ilma fietel u forsi ftit gentle cleanser tal-babies li jkun soap free, vera ftit, u ħanimsħu il-parti ta' tfal biha. Ilma fietel importanti ma jkunx jaħraq anka fix-xitwa il għaliex l-ilma jaħraq l-infjammazzjoni ma jagħmilx tajjeb, ovvjament fix-xitwa mhux se nużaw ilma kiesaħ u kważi anke fis-sajf, speċjalment ikunu babies żgħar ħafna, il għaliex għalkemm il-kesħatejn għall-infjammazzjoni xorta jaf it-tfal ma jkunux daqshekk komdi. Jiġifieri fis-sajf nistgħu nużaw forsi naqra ilma bej fietel aktar lejn il-kiesaħ, fix-xitwa nużaw ilma fietel. Ħalli l-ilma jaħraq ma jġilhomx jibku iżjed waqt in-nepi change. Tajjeb, ħanimsħu lit-tarbija biha. Umbat, dan huwa step importanti ħafna, anka jekk ser nużaw il-wipes, li naqbdu waħda xotta jew xuga manżar jew face cloth u se nittepjaw il-ġilda tal-baby jew tat-tfal biex nixxuttawha sew. Il għaliex jekk aħna se nħalluha imxarba li ħajjiġri huwa ħaniġu biex napplikaw il-krim, se jkun hemm l-ilma bejn il-krim u l-ġilda li ovvjament ħanħalluha umduża. Allura dak ukoll iżid ir-riskju ta' fungal infections fin-nepi area ta' tfal. Allura importanti ħafna li l-ġilda ta' tfal tkun xotta qabel se napplikaw il-krim. Anka nistgħu ngħinuha biex tixxotta malajr li nħallu t-tarbija tferfer ftit saqajja qabel nerġgħu nlibsuha nepi. Jew forsi anka qabel il-banju jew wara l-banju, forsi qabel il-banju tkun naqra iktar ideali ħabba li ovvjament f'każ li jekk tagħmel pipi ħatinħasel it-tarbija tgħin ħafna, ħalli tgħin li tiċċirkola l-arja li hemm madwar il-parti ġenitali tat-tarbija. Issa jekk forsi tquli ma jien għandi boj u jekk dan effettu li jagħmel pipi dak il-ħin ħajjispara ma' kull imkien. Nistgħu naqbdu face cloth hekk, nagħmluha fuq il-parti tiegħu ħalli f'każ li jagħmel pipi ma nagħtuhux kompletament sewwa. F'każ li jagħmel pipi ħajt jara fuqha mhux ma' kull imkien u nistgħu wkoll nużaw xi xugaman taħt ħalli ma jxarrabx kollox ta' taħt. Tajjeb, then again aħna ovvjament mhux se nħallu tfal ifrejfru saqajhom waħedhom fuq nepi changer, għaliex ovvjament hemm riskju li jirumblaw, ħanoqogħdu ħdejhom u ġifieri nistgħu nqogħdu ftit attenti wkoll bix-xugaman lest biex ħin naraw ħajjagħmel pipi nagħtu. Tajjeb. Mela, ħanħallu l-arja tiċċirkola ħanixxuttaw. Issa, mbagħad se napplikaw il-krim. Issa, cream żewġ tipi bħal għal tan-neperex aw il-barrier creams li jintużaw ħafna bħala prevention u għaw in-neperex creams. Issa, kemm il-barrier creams u kemm in-neperex creams jistgħu jintużaw għal treatment. Id-differenza bejnietom hija li neperex cream ħafna drabi ikollu konċentrazzjoni ogħla tal-ingredjenti li huma essenzjali biex ifejqu l-ġilda u inaħħu l-ħmura waqt neperex li ħafna drabi jkunu iż-żink u l-pentanol. Tajjeb, ġifieri ħannotaw li pereżempju neperex krim tajjeb ikollu konċentrazzjoni ta' żink madwar 40% illi ħatejn ħafna biex nevitaw infections, inniżel il-ħmura malajr, il-pantenol ħajn biex inniżel il-ħmura u biex il-ġilda tiġġeneruha iktar malajr. Tajjeb. Issa, f'każ ta' nepirex fejn jkun hemm il-qsim, ħafna drabi importanti ħafna li dawk il-qsim nattuhom ukoll bil-krim. Tajjeb, ħalli aħna ħanejnu li dik il-qasma tfiq u l-ġilda terġa' tiġġenera ruħha malajr biex tagħlaq kemm jista' jkun il-ferita. Dejjem meta jkun hemm il-qsim kif semmejt qabel l-aħjar nieħdu il-parir tat-tabib. Issa, meta ma jkunx hemm qsim u jkun hemm ħafna ħmura li nkunu qed nippruvaw nagħmlu dan il-neperex cream u forsi għaddew 3 ijiem, 4 u dan neperex cream in-neperex ma
ma kalmax, jaf il-pedjatra u tabib jordnaw xi steroid cream bħal hydrocortisone li huwa steroid mild li ġieli jintuża fuq it-trabi dejjem bil-permess tat-tabib. Issa, meta se niġu biex nagħmlu l-steroid cream, importanti ma nużawx l-istess tattika tal-barrier cream jew tal-neperex cream. Meta ħanużaw il-neperex cream, ħanamlu ammont ta' cream sewa li ħajnattu il-parti sew u ma jimpurtax billi forsi il-cream ikun naqra lejer oħxon. Meta ħanamlu l-steroid cream, importanti ħafna l-lejer ikun irqiq, ħanamlu biss fejn hemm il-ħmura, tajjeb, u wara maħniex ħanamlu l-barrier cream fuqu. Tajjeb, illa li xinkella ħanamlu l-lega u jiġi assorbitu. Idealment il-hydrocortisone ma jiġix assorbit mill-ġilda, ma jagħmel xogħlu fuq il-ġilda u daqshekk. Tajjeb? Issa, f'każ illi ikun hemm il-fungus, se jingħata antifungal cream mit-tabib jew mill-pedjatra u f'każ li ħajkun hemm dik il-materja li vera mhijiex komuni jaf jingħata antibiotic cream. Issa, f'daw it-tlet każijiet, il-hydrocortisone, l-antifungal u l-antibiotic cream ma jiġux applikati ma' kull nappy change kif jiġi applikat il-barrier cream jew inkella il-cream tan-nepirex. Tajjeb, daw ħajġu applikati darba, darbtejn jew 3 darbit kuljum skont kif jgħidilna t-tabib. Jiġifieri aħna mal-ewwel nappy change ta' filgħodu nagħmlu il-cream li jordna tat-tabib kif ukoll man-nappy change ta' wara li jinħasslu u man-nappy change oħra f'nofsinhar. In between, ma' nappy changes oħrajn, se nużaw il-barrier cream jew il-neperex cream. U l-barrier cream speċjalment, u ħafna drabi il-neperex cream ikollu barrier ġo fih, jagħmel barrier ukoll kif qed ilkom ikunu kważi l-istess, ġast ikollu il-konċentrazzjoni tal-ingredjenti iktar. Huwa importanti iżjed minn qatt qabel il-għaliex għandna bżonn li jekk it-tarbija tagħmel kukoll jew pipi fin-nepi u forsi baqa' ħarira fil-wiċċ iktar u iktar m'għandux jagħmel kuntatt mal-ġilda x'il-ġilda qiegħda diġà irritata. Allura jekk ħajkun hemm il-ġilda irritata u l-ġilda tikompli tiġi f'kuntatt mal-ammonja tal-pipi li ovvjament ma tantx nistgħu nagħmlu mod ieħor għax iridu nlibsuhom in-nepi, ħadd kompli tigrava s-sitwazzjoni. Jiġifieri il-barrier cream huwa importanti li jiġi applikat bejn nappy change u oħra u bejn l-applikazzjonijiet tal-krim l-oħrajn li jkun qed jgħidilna t-tabib. Ħafna drabi wara l-antifungal u wara l-antibiotic inkunu nistgħu nagħmlu wkoll il-barrier cream wara l-isteroid biss le. Tajjeb, importanti ma ħana napplikaw żewġ creams fuq xulxin. L-ewwel ħan applikaw l-antibiotic jew l-antifungal, nistennew 10 minuti ħalli jiġi assorbit sew fil-ġilda u mbagħad napplikaw il-barrier cream. Tajjeb, mela issa, importanti wkoll, meta ħaniġu biex nagħmlu n-nepi, ma nissikkawx iż-żejjed, ħalli ikun hemm ftit fejn tiċċirkola l-arja u ma nħallux in-nepi li tkun issikkata żejjed li taħat tagħmel friction. Meta ħaniġu biex nissikkaw in-nepi minn mażza, importanti li nkunu nistgħu ndaħlu dawn iż-żewġ tiżwaba bejn in-nepi u ż-żaq. Hekk jindika li n-nepi mhijiex issikkata iż-żejjed. Issa, ħaġa oħra li forsi kienet tintuża ħafna fl-antik, però m'għadix rikomandato u ħanispjegalkom għalfejn, hija t-terra. Ikun nidu għamlu t-terra. It-terra forsi kif ġili smajtu u forsi kif ġili għallulkom il-midwives m'għadix rikomandatha. U r-raġuni hija li meta inti ħadd tagħmel it-terra u din it-terra ħadd tiġi f'kuntatt mal-pipi qabel forsi tibda tiġi assorbita min-nepi, din it-terra kapaċi tagħmel clamps. Tajjeb, ġifieri taqgħat. U dawn il-clamps ħajkunu imxarbin bil-pipi. Dawn il-clamps imxarbin bil-pipi ħajkunu qed jagħmlu ħajkunu mweħlin mal-ġilda li ovvjament se jikkawżaw illi jkun hemm kuntatt dirett tal-pipi mal-ġilda. Għalhekk it-terra m'għadix rikomandata li tintuża fin-nappy area. Issa tgħidu lin-nappies meta tgħidilna biex inbidluha ta' spiss, ħanbidilha wara kull pipi per eżempju le, n-nappy ovvjament hija magħmula biex il-pipi ma jibqax fil-wiċċ imma jinżel ġol-lejer tan-nofs u jibqa' hemm. Ir-raġuni li nbidluha ta' spiss ħalli ma nħallux li dak il-lejer tal-wiċċ jixxarrab għax huwa hemm meta l-pipi u l-ammonja ħajkun qed jagħmel kuntatt dirett mal-ġilda tal-baby, għalhekk meta jkun hemm in-neprex aħjar nbidluha kull satej u forsi meta il-ġilda normali aw meta il-ġilda tal-baby tkun normali ma jkunx hemm komplikazzjonijiet inbidluha kull 4 sigħat għax nkunu nistgħu naffordjaw illi nirriskjaw dik il-ħarira imma ma nkunx ħanamlu ħsara. Tajjeb. Issa
In-nepirex ħafna drabi wara 3 to 4 days ifiq dejjem meta ma jkunx hemm komplikazzjonijiet, f'każ li naraw illi wara dal-4 days jew qed jiggrava jew bqajna l-istess, inkellmu lit-tabib għax jaf ikun hemm bżonn jingħata xi wieħed minn dawk it-tliet creams illi semmejtilkom. Issa bħala prevenzjoni. Bħala prevenzjoni ta' nepirex, aħna ovvjament m'għandniex għalfejn nistennew illi jaqbad in-nepirex biex nibdew nbidlu n-nepi iktar ta' spiss. Jekk għandna tarbija għadha kemm titwielet, hemm affarijiet illi nistgħu nagħmlu aħna bħala ġenituri u bħala guardians biex nevitaw kemm jista' jkun mit-tarbija tesperjenza nepirex. Ovvjament, kif qedtilkom jekk tkun kienet forsi xi ħaġa ċiduża jew qiegħda eating, ħajkun hemm każijiet fejn hija diffiċli iktar illi nevitaw dan in-nepirex, imma bħala prevenzjoni ħanużaw kważi l-istess metodi li użajna għat-trattament tan-nepirex. Tajjeb, li n-nepi nbidluha ta' spiss kif qedtilkom idealment ma nħallux iktar minn 4-5 sigħat jekk tkun bil-pipi biss u jekk bil-koko nbidluha mill-ewwel, speċjalment jekk il-koko jkun naqra iktar ranni, issa tgħiduli tal-babies ikun iżjed maħlul, ovvjament ma li jibdew is-solids l-purgar jibbis iktar, għalhekk iktar importanti speċjalment fin-newborns li nbidlulhom ta' spiss. Infatti ħafna il-newborns speċjalment jekk ikunu breastfeeding jagħmlu ħafna koko, allura importanti noqogħdu attenti illi kemm qabel li intuhom il-ħalib u wara niċċekkjaw jekk għandhomx koko ħalli kemm jista' jkun dak il-koko ma jagħmilx ħin twil f'kuntatt dirett mal-ġilda, speċjalment jekk ikunu ħantuhom breast u forsi jagħmlu nofsija 3 kwarti mqabdin, dejjem nagħmlu tajjeb li niċċekkjaw qabel intuhom il-feed li jekk għandhomx koko jew le. Tal-breast, meta tfal ikunu breastfed versus bottle fed, tal-breast ħabba li il-ħalib u iktar naturali, jaf ikun hemm inqas chances ta' nepirex. Then again, l-iktar ħaġa importanti li tfal ikunu qed jixorbu. Ovvjament il-breastfeeding ħabba li iktar naturali dejjem ħan nirrekomandaw u nippuxjaw però jekk għal xi raġuni oħra. L-om se tmur għal formula milk b'daqshekk ma jfissirx li l-formula milk ħatamel in-nepirex, ġast ħajkun hemm naqra iktar riskju versus tfal li jkunu qed jieħdu breastfeeding. Tajjeb. Again, l-istess ħanħallu trabi fejn ftit saqajhom qabel nbidlulhom in-nepi, qabel nagħmluhom nepi ġdida, tajjeb wara nimsħulhom, l-istess idealment ma nużawx il-wipes imma nużaw dawn il-face cloths, hemm ukoll forsi minn ma jixtieqx joqgħod jaħsel għalkemm nista' nassigurakom li mill-ewwel jaqa' minn fuq il-koko, tistgħu tużaw il-cotton disc squares. Tajjeb, u meta nkunu barra tgħidli sa barra kif ħansib l-ilma. Aw cleansing waters illi ma jkunx fihom sapun jew nkun fihom very gentle soap illi tista' titfa' ftit fuq il-face cloth jew inkella it-tajjara u ovvjament ħatkun qed tixxarrab it-tajjara bihom. Again, meta niġu biex nixxuttaw ma nirrekomandax li nużaw it-tajjar biex nixxuttaw għax it-tajjar ġieli jħalli dak il-fluff. Ġor waħda face cloth mhux toħodlok ħafna spazju wara kemm tiġi żgħira. Oħroġ lilha u xxutta l-parti tat-tarbija biha. L-istess forsi ġewna semmejt ma nixxuttawx hekk. Nixxuttaw hekk ħalli jekk ikun hemm xi mikrobu ma mmexxuhx mal-kumplament tal-ġilda. Tajjeb. Il-barrier creams, issa il-barrier cream mhijiex xi ħaġa li hija neċessità li nużawha ma kun nepi change jekk ma jkunx hemm nepi range aw nepirex. Issa, mhux ħatamel ħsara billi nużaw, jekk aħna naraw li t-tarbija hija prone illi taqbada n-nepirex tagħmel tajjeb illi nużaw, jekk aħna naraw li t-tarbija maħniex nagħmluha barrier cream. Qed inbidlula n-nepi ta' spiss, maħniex nużaw wipes u m'għandix problemi mhijiex neċessità li nużaw il-barrier cream. Kif qedtilkom terra ma nużawx la bħala prevenzjoni u lanqas bħala trattament. Bħala barrier cream ovvjament ħan applikaw dejjem mal-erja tan-nepi, tajjeb. Issa kemm il-barrier cream u kemm il-cream tan-nepirex hemm li bħala konsistenza tkun naqra ħoxna u forsi speċjalment meta jkun hemm il-nepirex it-tarbija mhux ħatħallina daqshekk noqogħdu nidilkula il-parti tagħha kważi anke meta tmissilhom bil-face cloth jew bil-wipe ħajaqbdu jgħajtu u jwersqu u jibku iżjed, speċjalment jekk msikin ikollhom il-qsim. Ġifieri l-aħjar li nagħmlu ħanaqbdu ftit il-krim mill-iskutella jew mill-istoċċ u ħanħolluh ma' subajna
biex jinħal ftit u anka l-krim ikun fietel ma jkunx kiesaħ. U se napplikaw ġentilment fuq il-ġilda tat-tarbija se jkun hemm bżonn ħammexxuh dejjem bil-mod. Tajjeb, però idealment ħanapplikawh ħanittepjaw l-istess kif ħanixxuttaw. Tajjeb, fl-areas kollha li hemm il-ħmura. Tfal sfortunatament jaf jikbu, però il-krim huwa parti essenzjali mit-trattament, allura it-tarbija ħajkollha tissapporti ftit. Ma nistgħux ma nagħmlux il-krim għax it-tarbija da tikbi, għax huwa il-krim li ħajjin il-parti tan-nepp tfiq minn nepirex. Tajjeb, nafu nitħassruhom imma dinja bħal meta ntuhom injection nafu li ħajweġġaw imma hija essenzjali u ovvjament ħatejnhom eventwalment li dak il-ħin ħajkollhom ftit skumdità. Forsi li nistgħu nagħmlu wkoll bħala banju kemm meta jkollhom in-nepirex u anke meta ma jkollhomx, idealment anke l-ġilda tagħhom ma tgħinx li l-banju idumu ħafna fih, ma tgħinx li l-banju jkun jaħraq. Jiġifieri anke jekk it-tfal forsi kibru ftit, importanti xorta nibqgħu nħalluh 37 degrees, tajjeb li għax iktar ma ħajkun jaħraq iktar ħajjikkawża jekk ikun hemm nepirex ovvjament ħajjikkawża skumdità kbira u t-tarbija mnejn tikbi malli titfaħħaf l-ilma sħun. Ġifieri importanti jkun fietel. U jekk ma jkollix problemi ta' nepirex, l-ilma jaħraq jista' jikkawża iktar riski ta' ġilda xotta. Ovvjament il-ġilda tat-tarbija tkun delikata, allura idealment nibżgħu għaliha nagħmlu l-krim wara kemm bħala barrier cream kif ukoll bħala body lotion ħalli nżommuha hydrated. U l-banju m'għandux ikun iktar minn 10 minutes l-istess. L-ilma iktar ma kemm il-ġilda ħajkollha kuntatt mal-ilma iktar ħatixxotta u iktar ħajkun hemm riskju ta' ħmura, irritazzjoni fil-ġilda, ġifieri importanti ħafna. Importanti ħafna wkoll illi meta naħslu l-trabi jew meta ħanużaw din il-face cloth nagħmlu ftit vera ftit sapun u wara ħanerġgħu nużawha imxarba mingħajr sapun ħalli laħalħu l-erja. Għaliex jekk ħanħallu l-parti ta' tfal bis-sapun u għalhekk fil-fatt ġiel il-wipes jikkawżaw iżjed nepirex għax ikun fihom hawn minnhom ikun fihom is-sapun. U jekk is-sapun jibqa' f'kuntatt mal-ġilda dan jista' jikkawża in-nepirex u wkoll. Naħseb illi essaġġ bħala affarijiet min-naħa tiegħi fuq in-nepirex hekk inkun ilqatt l-iktar affarijiet komuni u l-iktar affarijiet li jisaqsuni l-ommijiet l-ispiżerija. Then again, jekk forsi għandkom xi mistoqsijiet fuq in-nepirexes jew forsi xi dubju dejjem tistgħu tkellmuna fuq il-paġna ta' Facebook tagħna, infakkarkom ukoll illi l-videos kollha tagħna qegħdin ukoll fuq il-YouTube u dalwaqt ukoll ikunu fuq Spotify, tkun tistgħu tisimgħuhom. Tistgħu tagħmlu kuntent dirett magħna kemm fuq Facebook u kemm fuq Instagram, nieħdu gost meta tkellmuna, nieħu gost li nagħti l-pariri tiegħi wkoll. Jekk ukoll ikolkom dubji kbar, ovvjament dejjem kellmu lit-tabib tagħkom, għaliex speċjalment meta ikollok dubju ta' issim jew infections, iktar ma nitkellmu malajr, iktar aħjar ħalli nkunu nistgħu nibdew it-trattament malajr. Jiena min-naħa tiegħi nirringrazzjakom ħafna talli isseguna ta' kull ġimgħa, nirringrazzja ħafna is-support kollu tagħkom u nittama li dawn il-podcast qed issibuhom kemm utli għalikom u kif ukoll għat-tfal tagħkom. Jekk tkunu tafu li forsi xi ħadd ħajkollu tarbija jew għandu tfal, nistednukom li tagħmluhom invite biex jagħmlu like u follow il-paġna tagħna ħalli huma wkoll jigwadanjaw minn dawn l-informazzjoni li qed inqasmulkom ta' kull ġimgħa. Grazzi ħafna talli segwejtuna.